Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Jeżistu 3 tipi ta' mezzi ta' trasport, dawk tal-ajru, dawk ta' fuq l-art u dawk ta' fuq il-baħar. L-aktar li naraw madwarna huma l-mezzi ta' trasport tal-art, karozzi, moturi, roti, trakkijiet u vannijiet. Barra minn Malta jużaw mezz ta' trasport ieħor li jivvjaġġa fuq jew taħt l-art. Ġieli smajtuh dal-ħoss? Dan huwa l-ħoss tal-metro jew ferrovija moderna. Hemm dawk li jinstaqu taħt l-art u dawk li jinstaqu fuq l-art. Dawn huma mezz ta' trasport pubbliku. Dan ifisser li kulħadd jista' jagħmel użu minnhom, imma biex titla' fuq il-metro jew il-ferrovija trid tixtri biljett. Il-metro ġeneralment tintuża biex tivvjaġġa fl-istess belt. Filwaqt li l-ferrovija tintuża biex tivvjaġġa distanza aktar il-bogħod. Tridux nippruvaw nagħmlu l-ħoss tagħhom flimkien. Kara. Kontu tafu li qabel il-ferroviji kienu jaħdmu bil-fwar? Bekk warajhom kienu jħallu daħna kbira fis-sema u kienu jagħmlu dan il-ħoss. Nunu qed jilgħab fil-kamra tiegħu u llum iddeċida li jilgħab b'dan is-setta ferrovija tal-logħob. Nunu tajċ kemm qed jieħu gost jilgħab b'din il-ferrovija tal-logħob. Ara, din il-kabina tax-xufier tal-ferrovija. Hawn fejn ikun hemm ix-xufier tal-ferrovija. Waraw kemm għandha vaguni mqabbdin magħha din il-ferrovija. Tridx nodduhom waħda Nunu. 1, 2, 3, 4, 5. Il-ferrovija ta' Nunu għandha kabina tax-xufier u 5 vaguni koloriti. Aħdar, aħmar, blu, oranġo u roża. Kemm sabiħa l-ferrovija tiegħek Nunu? F'Malta m'għandniex is-servizz tal-metro jew ferrovija sabiex nivvjaġġaw, iżda jeżisti tip ta' trasport pubbliku ieħor. F'Malta jintuża ħafna s-servizz tax-xarabank. Inti ġieli rkib fuq xarabank? Kull xarabank ikollha numru differenti li bih tkun tista' tara fejn isejra. Dan jissejjaħ in-numru tar-rotta. Meta tirkeb, trid tħallas għall-biljett jew tuża tal-linja kard. Kontu tafu li fl-antik minn barra n-numru tar-rotta, il-karozzi tal-linja kienu ikollhom kuluri differenti. Bekk in-nies kienu jkunu jistgħu jarfu dik ix-xarabank f'liema żona se tmur billi jaraw x'lewn għandha. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.